Iż-żjarat ta' Joseph Muscat f'postijiet li jimmarkaw il-festi nazzjonali bdew fil-Birgu fuq il-Monument tal-Ħelsien. Hemmhekk il-mexej Laburista poġġa fjuri f'riġlejn il-monument fejn imbagħad f'messaġġ qasir li għadda lin-nies li nġabru qal li m'hemmx festa li hija inqas jew iktar minn oħra. Mill-Birgu mar il-Florjana fejn żar il-Monument tal-Indipendenza u reġa' poġġa fjuri quddiem dan il-monument. Wara ġieħ lill-Monument tar-Repubblika fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta. Minn hemmhekk mexa għall-Monument tal-Assedju l-Kbir u poġġa l-fjuri f'riġlejn il-monument. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat mexa triq ir-Repubblika kollha biex imbagħad wasal fi ġnien Hastings fejn hemmhekk hemm il-Monument tas-7 Ġunju. Meta kienet jindirizza lill-mezzi tax-xandir, Joseph Muscat appella biex il-poplu kollu jgħix dawk il-mumenti li jagħmluna nazzjon. F'dan il-pajjiż, il-mumenti li jagħmluna nazzjon irridu ngħixuhom b'dinjità u nagħtuhom il-qima mistħoqqa. Qal li se jaħdem għal dik il-ġurnata fejn il-Laburisti jiċċelebraw l-indipendenza filwaqt li n-nazzjonalisti jiċċelebraw il-ħelsien u jħossuh tagħhom daqs kwalunkwe Laburist. Il-poplu huwa matur qal il-mexxej Laburista u aktar jinħass il-bżonn li nħossu dan il-messaġġ. Emmel il-poplu wasal biex jikteb paġna ġdida fl-istorja tiegħu, fl-istorja tagħna lkoll u għalhekk qegħdin nimxu l-qudiem bil-messaġġ tagħna ta' Malta tagħna lkoll.